Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-Kunsill Nazzjonali Persuni b'Diżabilità ta' rendikont tal-ħidma li saret din is-sena permezz tal-liġi Opportunitajiet Indaqs. Din is-sena kien hemm 274 ilment. L-ikbar ammont minnhom kienu jitrattaw l-aċċessibilità u loti ta' oġġetti u servizzi. Ir-rapport jitkellem dwar it-trasport pubbliku fejn intqal li bla riva is-servizz għal persuni b'diżabilità sar aħjar. Iżda min-naħa l-oħra qed ikun hemm ħafna ilmenti dwar rampi ma jaħdmux, filwaqt li d-diskussjonijiet ma' Transport Malta mexjin bil-mod ħafna. Ingħatat ukoll statistika dwar l-aħħar 12-il sena fejn ħareġ li kien hemm madwar 550 każ li ġew irrappurtati lill-Kummissjoni. Il-maġġoranza tal-każi, 38%, kienu kontra l-Gvern. One News staqsa lil Joe Camilleri mill-KNPD kif jistgħu jkunu evitati ilmenti bħal dawn. Wieħed irid jara is-servizz tiegħi kif jolqot il-persuni li ma jarawx, persuni li ma jismawx, persuni li għandhom nuqqas intellettwali. U aħna il-parir tagħna huwa li jieħdu l-eżempju anka ta' azjendi oħrajn barra minn Malta li introduċew dak li jgħidulu an Equal Opportunities Charter li huma jiżviluppaw agreement intern ta' kif għandhom jimxu mal-persuni b'diżabilità meta dawn ikunu l-klijenti jew l-impjegati tagħhom. Tħabbar ukoll li fit-3 ta' Diċembru se tkun qed issir konferenza nazzjonali dwar il-25 sena ħidma tal-KNPD.